tu sei il mio pastore, oh Signore. Il-paċi magħkom. Aħna niċċelebraw ir-rabaħat tal-Għid il-Kbir, il-Knisja tippreżenta qudiemna l-Vanġelu skont San Ġwan fejn Ġesu ixebbaħ lilu nnifsu bħala ir-raj it-tajjeb. Ir-raj illi jagħti ħajtu illi m'għandux ħinijiet għall-merħla tiegħu. Ġesu ħajajdilna jiena hu l-bieb u n-naġġ tiegħi jisimgħu leħni. Aħna llum il-familja tal-Mulej Ġesu. Aħna illi Alla jsejħilna biex nimxu wara ibnu Ġesu. Kemm sabiħa li Ġesu li huwa r-raj it-tajjeb tagħna jafna wieħed wieħed, jafna waħda waħda, jafna bisimna u jixtieq illi aħna nkunu fil-merħla tiegħu. Aħna nkunu l-koll ħaġa waħda fih dan il-Knisja. Dan il-ħadd ukoll jgħinna biex nkunu grati lejn ir-raj it-tajjeb tagħna. Grati leh għaliex qatt ma jħallina weħedna. Aħna u niċċelebraw jum il-vokazzjonijiet. Il-Mulej Ġesu jagħżel persuni oħra sabiex ikunu saċerdoti skont il-qalb tiegħu biex iwieġbu għal tant mistoqsijiet, għal tant bżonnijiet illi ħutna l-bnedmin isaqsu fil-ħajja ta' kuljum. Ejjew nitolbu għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali illi joħorġu minn tant familji tajbin, eżiż ġenituri. Komplu ħeġġu lil uliedkom sabiex jażlu il-vokazzjoni tagħhom skont il-qalb ta' Alla. Ħalli inkomplu nibnu din il-familja ta' Alla, din il-Knisja, skont il-qalb tal-Mulej Ġesu. Billi nkunu familja waħda u jkollna wkoll saċerdoti skont il-qalb tal-Mulej Ġesu. Solo tu sei il mio pastore, niente mai mi mancherà. Għalina huwa importanti ħafna li nitolbu flimkien mal-familja bl-għajnuna tal-mama u l-papa. Nista' nkun naf iktar x'qed jgħidli Ġesu u ngħidlu iva. Toqgħodni ħafna storja mill-ħajja tal-Papa San Piju X. Jingħad illi meta ġorna tisqof mar lura d-dar u meta ra l-ommu u rija ċ-ċurkett tiegħu ta' isqof. Iżda l-istorja tgħid li ommu meta ratu wallit idea u rejtu ċ-ċurkett ta' żwieġ tagħha ma' missieru u qaltlu ibni li kieku ma kienx iċ-ċurkett ta' żwieġ tiegħi ma' missieri kieku int m'għandekx dak iċ-ċurkett. Din l-istorja turina kemm għandna l-fejn għandna nkunu grati u tallimna wkoll kemm għandna nitalmu minn xulxin. Fix-xahar ta' Mejju Papa Franġisku ħeġġiġna biex nerġgħu niskopru minn ġdid il-ġmiel li nitolbu t-talba tar-Rożarju flimkien, jew bħala familja jew personalment. Ejjew nikkontemplaw dan il-wiċċ sabiħ bil-qalb ta' Marija, il-wiċċ ta' Ġesu li jakkumpanjana f'dan iż-żmien. Il-Papa qed jgħidilna li se jitlob għalina, speċjalment għal dawk li qed ibagħtu l-aktar. Ejjew fid-djar tagħna narbaw post ċentrali biex bija tal-Madonna u forsi daqsxejn fjuri biex nitolbu f'dak il-post bħala familja, li naqdu flimkien bħala familja spiritwali, il-familja tal-Knisja.